Bisem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-koll. Eżis kut inġbarna hawnhekk flimkien f'dan il-ħadd jum il-mulej biex niċċelebraw flimkien din l-Ewkaristija fejn niltaqgħu ma' Ġesu, nisemgħu il-kelma tiegħu u ngħixu u nirċievu l-Ewkaristija. Il-liturġija tal-kelma tal-lum tkellimna dwar dan il-ġuvni li kien jaf il-liġi sewwa u jsaqsi lil Ġesu xi jrid x'għandu bżonn biex wieħed isalva. Domanda li l-kol kemm aħna nagħmluha. Ġesu jgħidlu x'għandna bżonn biex wieħed isalva u jirrispondi. Għalhekk bi preparazzjoni għal din l-Ewkaristija jew nirrikonoxxu li għandna bżonn il-maħfra minn għand Ġesu, il-maħfra tan-nuqqasijiet li għamilna forse nqasna lill-Alla u lill-proxmu tagħna. Għalhekk fi-skit ta' qalbna nagħmlu eżami tal-kuxjenza. Nistqar l-Alla li jista' kollox u li lkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ssieb, bil-kliem, bil-għamil u billi ħallejt dmirijieti, ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġli, il-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna ħtijietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Glorja lill-Alla fil-ola tas-smewiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natġiek. Irroddulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla, ħaruf talla, bejn il-missier, int li tneħħi d-nubiet tad-dinja henna lina, int li tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qajt tal-tana, int li qiegħed l-lemin tal-missier henna lina, għaliex inti waħdek għaddejs, inti waħdek mulej, inti waħdek fl-ola Ġesu Kristu, mal-Ispiritu Santu, fil-glorja tal-missier Alla. Amen. Fakkarkom diża tal-lumija b'suffraġġju għall-erweħ ta' Vittoria u Joseph Tewma. Nitolbu. U Alla, inti turi d-dawl tal-verità tiegħek lil dawk li jitbedu mit-triq tajba u bekk tatihom li jerġgħu jsibuha. Għamel kull min jisqar li hu nisrani ibiet minnu kull ma jtebba lil dan l-isem u jfittex biss dak li għamillu ġieħ. Dan kollu nitolbulek permezz ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. L-ewwel qari. Il-kelma irikbek sewwa biex tagħmilha. Qari mill-ktieb ta' Deuteronomju. Mosè kellem lill-poplu u qal: Il-mulej jifraħ bik u jagħmel il-ġid miegħek jekk inti tisma' l-kelma tal-mulej Alla tiegħek u tħares l-ordnijiet tiegħu u liġijiet miktuba fil-ktieb ta' din il-liġi. Jekk terġa' lejn il-mulej Alla tiegħek b'qalbek kollha u b'rieħek kollha. Din il-liġi li qed nagħtik illum mhijiex tqila għalik u anqas il-bogħod minnek, mhijiex fis-sema biex inti tgħid min se jitla'lna s-sema jġibilna u jsemmaħilna u nagħmluha. U anqas ma jilhem il-baħar biex inti tgħid min se jmur lem mill-ibħra u jġibilna u jsemmaħilna u nagħmluha. Imma din il-ħaġa qribek sewwa f'ommok u f'moħħok biex tagħmilha il-kelma tal-mulej. Roddu ħar lill-Alla. Salm risponsorjali. Ngħidu flimkien tagħmlu l-qalb intom li tfittxu lill-Alla. Ngħidu flimkien tagħmlu l-qalb intom li tfittxu lill-Alla. Jien lilek nitlob mulej, meta jogħġbok Alla wiġġibni fil-kobor ta' tjubitek u skont il-weda tas-salvazzjoni tiegħek. Wiġġibni mulej għax mill-aħjar tjubitek dur lejja fil-kobor ta' ħnina tiegħek. Ngħidu flimkien tagħmlu l-qalb intom li tfittxu lill-Alla. Imma jien msejken u batut,
Terfani o Alla salvazzjoni tiegħek. Infaħar l-isem tal-Alla blana, inkabru blana tarat il-ħajr, ngħidu flimkien tagħmlu l-qalb intom li tfittxu lill-Alla. Hekk jaraw l-imsejkna u jifirħu u tagħmlu l-qalb intom li tfittxu lill-Alla. Għax jisma' l-fqajrin il-mulej, ma jismelx l-imjasrin tiegħu, ngħidu flimkien tagħmlu l-qalb intom li tfittxu lill-Alla. Għax Alla salva l-Sion u jibni bl-bliet ta' Ġuda u huma jerġgħu lura u jagħmlu fiha, jirtuha u liet il-qaddejja tiegħu. Dawk li jħobbu lill-ismu joqogħdu fiha, ngħidu flimkien tagħmlu l-qalb intom li tfittxu lill-Alla. It-tieni qari, kollox bih u għalih kien maħluq. Qari mill-Ittra ta' San Pawla Apostolu l-Kolissin. Ħuti, Kristu xbija tal-Alla li ma jidirx, il-kbir fost il-ħlejaq kollha. Għax fih kien maħluq kollox, fis-sema u fl-art, dak kollu li jidher u dak kollu li ma jidirx, troni u ħakmiet, prinċipati u setat. Kollox bih u għalih kien maħluq, u li hu qabel kollox, u kollox fih qiegħed iżomm. U ir-ras tal-ġisem li hu l-Knisja, u li hu l-bidu, il-kbir li qam mill-imwiet, sabiex ikunu l-ewwel f'kollox. Hekk Alla oġbu li tagħmar fih il-milja kollha. Biħalla oġbu jerġa' ħabbeb kollox miegħu, bid-demm tiegħu, imxerred fuq is-salib. Ġib islim permezz tiegħu fis-sema u fl-art. Il-kelma tal-mulej. Irrodu ħajr lill-Alla. Joġobkom nqumbu liqfa l-Evanġelu. Il-klim tiegħek mulej huwa spiritu ħajja, inti għandek il-klim tal-ħajja ta' dejjem. Mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien iqum wieħed għaref tal-liġi u biex iġarrab lil Ġesu saqsih, Mgħallem, x'nagħmel biex niret il-ħajja ta' dejjem? U qallu Ġesu, fil-liġi x'hemm miktub? Int x'taqra fiha? U dak wieġbu, int għandek tħobb lill-mulej Alla tiegħek b'qalbek kollha, b'ruħek kollha, bil-qawwa tiegħek kollha u b'moħħok kollu u lill-proxmu tiegħek bħalek innifsek. Qallu Ġesu sewwa wieġibt għamel hekk u tgħix. Iżda dak biex juri li kellu raġun qal lil Ġesu u l-proxmu tiegħi min hu? U Ġesu reġa' qabad jgħidlu wieħed raġel kien nieżel Ġeriko minn Ġerusalemm u waqaf idejn il-ħallelin. Dawn neżżewh biċċruh bis-swat u telqu u ħallewh nofsu mejjed. Inserta kien nieżel qassis minn dik it-triq u rah għadda mal-ġenb u baqa' sejjer. Hekk ukoll wieħed Levita meta wasal hemm rah għadda minn mal-ġenb u baqa' sejjer. Imma kien għaddej minn hemm wieħed Samaritan wasal ħdejh rah u tħassru. Resaq lejh, dewwielu l-ġrieħi biż-żejt u l-imbit u rabathomlu u mbagħad tellu fuq il-bima tiegħu waslu f'lukanda u ħsibu. L-għada ħareġ biex tgħin flus tomli tal-lukanda u qallu hu ħsibu jekk tonfoq xi ħaġa iżjed irroddielek jien meta nerġa' ngħaddi. Minn dawn it-tlieta min jidhirlek li ġab ruħu ta' proxmu ma' dak li waqaf idejn il-ħallelin? Min ħenna għalih wieġbu dak? Qallu Ġesu, mur u għamel hekk int ukoll. Il-kelma tal-mulej. Tal-im tal-Evanġelu nitnat mitna. Il-Vanġelu tal-lum smajneħ kemm il-darba, ovvjament. U dejjem kun meta nisemgħuh ifakkarna u jenna nifhmu aħjar x'inhu n-nisrani u min hu n-nisrani. Għandna l dan il-ġuvni li kien mgħallem fil-liġi
attenti, il-liġi. Ġifieri kien jaf il-liġi sewwa. Però l-liġi kienet għadha biss teorija f'moħħu. Il-liġi kienet għadha ma niżlitx f'qalbu. Aħna kultant il-fidi tagħna tikkonsisti f'set ta' liġijiet. Tagħmel xekk, tagħmel xekk, tagħmel xekk, tagħmel xekk għax tmur l-infern. Jekk il-fidi tagħna għadha f'dan l-istat, għadna l-bogħod mill-vera fidi. U dan il-ġuvni dak il-problema li kellu, għalkemm rid ipoġġi f'diffikultà lil Ġesu, saqseħ domanda li kollha kemm aħna saqsejnija f'ħajtna. X'irrid nagħmel biex insalva? Min minna għalmenu min jiġi l-Knisja ma jridx isalva. Forsi niġu għal din ir-raġuni biex insalvaw. Fader, jiena li ġiet inżommhom ta' nisma' l-qudies kull nhar ta' ħadd, nipprova nobdi l-kmandamenti u nippretendi li nsalva. Isna ir-reliġjon tagħna tikkonsisti. Dak li għamilt ħanixtri lill-Alla biex insalva. Għax aħna hekk nirraġunaw f'din id-dinja. Jien nagħmillek pjaċir biex li tenni ir-reliġjon mhijiex din. Aħna ġa salvati l-ewwel nett għax Kristu ġa mita għalina. Aħna ġa salvati. Il-bidda qed issir bħalma ġara f'dan il-ġuvni. Il-liġi ma tix tibqa' hawn tittinżel f'qalbna. Il-liġi tal-imħabba. Ġesu rispondih, anzi qallu x'hemm miktub fil-liġi. U dak wiex wint għandek tħobb lil mulej Alla tiegħek. B'qalbek kollha, b'ruħek kollha, bil-qawwa kollha u lil proxmu tiegħek bħalek innifsek. Ġesu imbagħad irrakkonta parabola biex jispjegalu, iktar mill-parabola nistgħu ngħidu li kien każ ta' kronaka. X'jiġifieri kronaka? Każ li kien qisuk taqrah fil-gazzetta. Wieħed kien nieżel lejn Ġeriko, hemm triq li jmwarba ħafna u hija triq magħrufa din fejn kienu jaqbżu l-ħalli lil fuqek. U dan hekk ġralu. Jiġri lilna fil-ħajja tagħna wkoll, fil-ħajja spiritwali jew fil-ħajja materjali. Tintaqmu diffikultajiet u jisu xi ħadd tak xeba kbira. Għaddew 3 persuni, 2 tal-Knisja, wieħed minnhom Assis, l-ieħor Levita li kien jaħdem u juħsib it-tempju u għadda Sammaritan. Luqa jkun ċar minn huma dawn in-nies, ara dak li qabżu fuq ma jgħidilniex minnu. Għax jekk ngħinu l-proxmu tagħna ma rridux inħarsu l-wiċċ minnu. Ġesu qed jirrakkonta li ġara xi ħaġa. 2 illi kienu famużi u jafu l-liġi u jaħdmu fil-Knisja, għax il-liġi ma kienx niżlet minn hawn għal ġa qalbhom, warbu għaddew mill-naħa l-oħra tat-triq u beqgħu sejrin. U jgħidilna l-Vanġelu li l-ewwel 2 kienu għaddejjin minn hemmhekk b'inċident. Kważi kważi ma kienx it-triq tagħhom. Waqt li t-tielet wieħed kien qed jivvjaġġa u rrid jgħaddi minn hemm bil-fors. Jiġifieri kien impenjat it-tielet wieħed, frattant għalkemm kien Sammaritan u ma kienux jitkellmu mal-Lut, waqaf ħaħsibu ġietu ħnina minnu, bit-Taljan il-verb huwa kompassjoni. Kompassjoni ġifieri daħal ħass x'qed iħoss dak il-bniedem li hemm hemmhekk u għenu. Mhux biss-senu, dewilu l-ġrieħi, tellu fuq il-bima tiegħu, ħadu l-lokanda u ħallaslu. Qatt ma saqsa minnu. Dan is-Sammarita ma kienx interessaħ minnu, li kien interessaħ li jgħinu. Sa ħanaqra biċċa mill-gazzetta tagħna. Naf li ħafna minnkom mhux ħadd jieħdu gost bla ħanejt. Għandna nies qed imutu fuq il-baħar. Ma nafuhomx, ma nafux x'razzuma, lesti li ngħinuhom. Jien bħala Assis, lest li ngħinhom, lest li niftaħ dari għalihom. Il-Vanġelu dan hu ta' ma noqgħodux nilagħbu bil-kliem. Ġesu ċarissimu
kont bil-ġuħut majtni, kont bil-aċċu ġejt sqejtni, kont il-ħabs u żurtni u kont arwin u l-bistni. Fuq dan ħajġudikana Alla, fuq dan ħajġudikani Alla lili. Fuq xejn aktar. Mhux kemm il-darba waqgħet fid-dnub, mhux kemm il-darba minix qed ngħid li huma tajbin dawn l-affarijiet ta' żarrat jew qabżit li xi kelma żejda. Fuq kemm ħabbejt. Fuq kemm ħabbejt. U dan huwa kliem ċar ta' Ġesu, Jien ma nistax ngħid li n-nisrani u niġi nitqarben u niġi nqaddes. Imbagħad noħroġ hemm barra u ħallihom ħajjer u aħna m'għandniex biżżejjed nies ħankomplu nabbu l-pajjiż, ma nistax. L-ebda nisrani ma jista' jgħidlik. Jekk il-liġi daħlet f'qalbu ma nistgħux ngħidu għad il-ħaġa. Ma nistgħux. Għax jekk ma narawx il-Ġesu f'ħudna, aqas ħa narawh fina nfusna, u rrid niġi għall-aħħar punt u nieqaf hawn. Ma nafx smajtux bil-Kardinal Angelo Comasti fil-pandemija kien jgħid ir-Rużarju il-Vatikan wara nofsinhar, dan meta laħaq saċerdot jirrakkontaw dan, għax din importanti li nifhmuha. Rrid imur jiltaqa' ma' Santa Madre Teresa ta' Kalkata, għax kien jammira. U mar irnexxielu jġib appuntament magħha u kien miexi magħha fost id-djar tal-foqra li kellha u qabdet lu idu qaltlu kemm titlob kull jum int? Kien għadu saċerdot jilħaq sena. U dan biex jiddefendi lilu nnifsu ma qallix kemm, għax kien jaf li titlob aktar minnu. Alla ħsibtek ħassaqsini kemm nagħmel karità. Tafu xi risponditu? Qaltlu aħna kma nimlewx il-faqar tagħna bl-Ewkaristija b'Ġesu. Ma nistgħux nimnatu u ngħinu lill-foqra, ma nistgħux nimlew il-faqar ta' dawk ta' madwarna. U dan joħroġ fil-Vanġeli tal-lum. Għax l-ewwel ħaġa li qallu biex isalva x'inhi t-triq tas-salvazzjoni tħobb lill-Alla il-mulejja tiegħek b'qalbek kollha, b'ruħek kollha u b'ġismek kollu, b'moħħok kollu. U dak li qed ninsew fid-dinja tal-lum aħna, għalhekk iż-żwiġijiet tagħna jitkissru, ma għadniex nitolbu, jien ma nistax inħobb il-marti jekk jien ma nieħux mill-imħabba ta' Alla. Jien ma nistax ikolli familja tinħabb jekk ma nieħdux mill-imħabba ta' Ġesu. Jien l-ewwel trid ikun mimli bħala saċerdot kma ngħaddix ħin ma' Ġesu nitlob waħdi, ma nistax nagħti imħabba kif jista' jkun. U d-dinja tal-lum huwa ċar. Iktar ma qegħdin inwarbu lill-Alla u ma rriduhx u ngħaddu l-liġijiet biex l-Alla nkeċċuh u nbidlu l-pajjiż biex il-liġijiet ineħħu lill-Alla, iktar u aktar ma jgħaddi żmien iktar mhux se nsibu paċi. Aktar ħanqsu mill-imħabba. Aħarsu madwarna, fejn l-imħabba? Naqset ħafna l-imħabba x'neħħina lill-Alla mill-ħajja tagħna. L-imħabba saret jien l-ewwel it-tieni, jien it-tielet jien. Mhux l-imħabba hija bil-maqlub. Jien nagħti lili nnifsi lil ħaddieħor. Mentri l-imħabba tad-dinja aħseb fik l-ewwel, it-tieni, it-tielet, ir-raba', l-ħames, forsi 20 sena ilu konna ngħidu u kibqa' xi ħaġa nagħtiha lil ħaddieħor llum naqqas ngħidu dik. Kif nistgħu ngħixu ferħanin? Dan hu l-Vanġelu tal-lum. Biex insalvaw l-ewwel irid ikollna l-imħabba tagħna ma' Alla fuq sisin sodi. Biex imbagħad kif qalt Madre Teresa nkunu nistgħu inneħħu l-povertà ta' ħaddieħor. Il-povertà mhijiex materjali biss, illum għandna kollox aħna. Niżuħalla laqqa u l-faqar ukoll, però il-biċċa kbira tagħna kollha għandna platt qudiemna. Imma l-faqar spiritwali, l-faqar intern fil-qalb tal-bniedem kiber ħafna. Ninsabu mdejqin, għandna kollox u maħniex kuntenti. Noħorġu niddevertu sassijat biqrin ta' folodu u mdejqin. X'in ir-raġuni? Għax m'hemmx Alla. Eżis ħu tiegħu l-lum dawintkom ftit iktar mis-soltu, però
kien Vangelu importanti, għax aħna f'dan il-Vangelu ġeli nirfu ħafna fuq li ngħinu l-proxmu tagħna, però aħna ma nistgħux ngħinu l-proxmu tagħna jekk ma ngħinux lilna nfusna u nintlew bl-imħabba tagħna. Kollu nfaħħar Ġesu Kristu. Sa mobiliefa biex flimkien b'qalb sinċira nistqarru l-fidi tagħna u ngħidu jiena nemmen f'Alla wieħed, il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-ard, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. F'mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, imnissel mill-Missier qabel kull żmien, Alla minn Alla, dawn minn dawn, Alla veru minn Alla veru, imnissel u mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox, niżel mis-smawiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u għal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem, salbuha għalina bata taħt Ponzu Pilatu, mitu difnu, fit-tielet jum għamim skont il-kodba mqazza u tela s-sema qiegħed fuq il-lemin tal-Missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem fl-Ispiritu Santu mulej li għat il-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Liben li meqjum nweġġaħ fl-imkien mal-Missier u mal-Liben u li tkellem b'fom il-profeti fi knisja waħda qaddisa kattolika apostolika nistqar ma'mudija waħda ma' fratad nubiet u nistenna l-qawma mill-wiet l-ħajja ta' żmien li ġej. Eżis ħutijaj u nitolbu lil Alla sabiex jisma' t-talbiet tagħna aħna wkoll nkunu kapaċi nisemgħu l-karba ta' ħutna. Nitolbu għall-Knisja sabiex b'imħabba u akkosta kull sakrifiċċju tkomplu taqdi u tiddefendi l-ħajja umana fil-fraġilità kollha tagħha. Nitolbu għall-gvernijiet biex jimxu bil-ħniena ma' rifuġati u mal-immigranti ħalli jagħtuhom lura kull dinjità umana. Nitolbu għall-morda u dawk kollha li jidru bihom li jduru bihom għamel mulej li huma jġarbu l-ferħ li jint biss taf tnissel fil-qlub ta' kull bniedem. Nitolbu għalina l-koll li f'din l-Ewkaristija ser nirċievu lilek mulej bħala ħobs tal-ħajja sabiex aħna wkoll insiru ħobs maqsum għall-oħrajn. Nitolbu minn dan is-santwarju ta' Pinu birek nitolbuk mulej il-familji tagħna u għawihom bl-Ispirtu tiegħek sabiex jgħixu b'ġenerożità u b'ferħ l-imħabba ta' bejniethom. Nitolbu u Missier ħanin li tagħtina l-ħobżna ta' kuljum isma' talbna u għenna sabiex aħna wkoll inkunu sammaritani twajba għal xulxin int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi jutakom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Ħares mulej lejn l-offerti li l-Knisja qiegħda tagħmellek hija u titolbu u għamel li l-poplu fidil tiegħek jieħu minnhom is-saħħa
biex jikber fil-qdusija bi Kristu Siedna. Il-mulej ma'kom. Nerfu qlubna l-fuq. Nizzuħħajr il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew, mulej missier qaddejs, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u ta' ġejta s-salvazzjoni tagħna li dejjem kullimkien nirrodulek ħajr. Għax int fil-ħnina tiegħek hekk ħabbejt id-dinja li bgħattilna lil ibnek il-waħdin biex jifdina u ridtu jsir bniedem bħalna f'kollox minn barra fid-dnub biex hekk tħobb fina dak li ħabbejt fih u bl-ubidjenza tiegħu ksibna mill-ġdid id-doni li konna tlifna bid-diżubidjenza tagħna. Għalhekk mulej aħna wkoll mal-anġli u l-qaddisin kollha tiegħek infaħruk u ntennulek bla jeda ngħidu Qaddis, Qaddis, Qaddis. Smewit l-art l-nija l-glorja Sanna Imbirek minn ġej fisem il-mulej. Qaddis tassew int mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalek nitolbu dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Siedna Ġesu Kristu li meta kien ser jirnata biex mirajħi bati ħaj il-ħobs radlek il-ħaj birek qasam tali d-disċipli tiegħu u qal kugdu u kuglu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikum. Ekku kol wara li klaħal kalċi reġa rat il-ħaj tali d-disċipli tiegħu qal ħudu biex xorbu minnu l-koll ġdan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u jrodulek ħajr għax għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu lill-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar nitolbuk mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek. Ftakar nitolbuk ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha tagħna. L-lum mod partikolari niftakru Vittoria u Joseph Tawni. Nitolbuk mulej jiddaħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għatililna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza u mal-La Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, mal-apostlu bil-qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebbuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missi li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, fil-ġew glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu dan il-missier tagħna illi llum hekk urina illi l-fidi tagħna tikkonsisti fil-inħobbu lilu u lill-proxmu tagħna. Ejjew bil-qalb ngħidu t-talba tal-missierna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk ukoll fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrilna dlubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina
لا تدخلنيش في التجريد ازاي لسنا الدنيا لسنا نطلبوك ملاي من كل دنيا أتينا في الطيبة والهنينة تيك البانش في زميلنا بيش يكونوا هيلسا دايم ذنوب ومهارسة من كل انكويت احنا ونستنى ونتماو إلينا والمجيا تالسالفاتور تاعنا جيسو كريستوس مولاي جيسو كريستو انت اللي جات الابوستل تيك نهلي لكم السليم ناتيكم السليم تيك لا تخارج لهتيتنا زهرس لي الفيدي تاع الكنيسة تيك أتي أسلموا لا دلين تريد فيها تتعيش والسلطة على ديم تديم الباچي تالمولاي كون ديم معكم نعطوا الباچي للشلشل الجسم يمكن مدام السنور تاعنا جيسو كريستو كن يسوي لنا لسنة أربنا بيوم على هيئة تديم خروف تالا تنحكي نبيت الدنيا خروف تالا اللي تنحكي نبيت الدنيا هنا لين خروف تالا اللي تنحكي نبيت الدنيا أتينا دانو الهروف تالا دانو داك اللي نهد نبيت الدنيا هنيين داوك اللي هم مستيدنا لدلكلة الهروف جسم يمكن مدام تسمى كان جسم مسؤولين لسنة أبونا قدامتك السؤال
Oġġi Eukaristija. Ngħidulek grazzi tal-li ħabbejtna, grazzi tal-li tajtna u smajna l-kelma tiegħek, grazzi tal-li sirt parti mill-ħajja tagħna fl-Ewkaristija. Tina l-qawwa, il-kuraġġ biex ngħixu tansara, biex noħorġu minn hawn ngħixu tansara billi nħobbu lilek, nkunu qrib tiegħek, biex nkunu nistgħu nħobbu l-dawk ta' madwarna. Glorja lill-Missier lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Nitolbu. Irċifejna mulej id-doni tiegħek, nitolbuk li nersqu sikwit lejn dan is-sakrament qaddejs biex ikabbar fina l-qawwa tas-salvazzjoni tagħna u nħobbu aktar lil proxmu tagħna bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Berikkom Alla li jista' kollox il-Missier l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Għandna xi avviżi. Inċiżjoni tifkira tal-100 mill-mewt ta' Carmine Grima s-Santwarju ta' Pinu għadu kemm ħareġ inċiżjoni tal-Madonna ta' Pinu f'edizzjoni limitata ta' 75 kopja. Din tinstab u tinkiseb biss mis-Santwarju ta' Pinu għal prezz ta' 180. Oti ta' d-dem nħeġġu lil minu f'saħħtu biex nhar it-tlieta 11 ta' Lulju murjati d-dem li huwa tant bżonn mis-sija sal-5 ta' filgħaxija fil-Berġa tax-Xewkija. Ovvjament ħudu l-ID card magħkom. Nawguralkom minn qalbi il-ġurnata tal-ħadd ta' mistrieħ. Il-maqdes ta' Pinu il-firxet id-dija li tixet jimħabetek momtana Marija. Ave, Ave